ħabat il-bib u ftaħtlek il-qajtek f'dari kif suppost bi grog bħal-ħbib u fidejna xogħol tajjeb wetni int fil-front jien ħsibek kont emmint u klimek jien dlonk fint u l-vot Ngħidlek Pinokkju li l-issan sejt la bissit dejt intlajt fejn xtaqt u jien inħares ħallejt inħares nistenna li twetta li wet Ngħidlek Pinokkju inħoss illum vera tradut għax int insejt li wetni u dak li wetni ejdli kif li ma tafnix niftakar kemm int kont tajtli l-bib se jkun dejjem miftuħ inċempel, kemm inċempel nistenna li tweġibni jien intum u għadni jiena nittama infakrek f'dak ix-xogħol għal xejn Ngħidlek Pinokkju li l-issan sejt la bissit dejt intlajt fejn xtaqt u jien inħares ħallejt ninħares nistenna li twetta li wet Ngħidlek Pinokkju inħoss illum vera l-adut għax int insejt li wetni u dak li wetni ejdli kif li ma tafnix. Grazie.